Edward Zamet Lewis irċiva kuntratt ieħor mingħand il-Gvern Soċjalista biex bekk jibqa' jgawdi minn dħul ta' 20 ta' eluf ta' euro. Dan wara li falla milli jerġa' jiġi elett mal-ewwel fl-aħħar elezzjoni ġenerali u sapruħu biss fil-Parlament wara li sħabu ċedew id-distretti. Issa Zamet Lewis inħatar bħala konsulent biex joffri assistenza legali lill-Kummissjoni Maltija tal-Films kif ukoll il-Fond Malti tal-Films. Dan ħareġ minn informazzjoni li tpoġġiet fil-Parlament mill-Ministru Konrad Mizzi li madankollu ftit li xejn ta' dettalji addizzjonali. Fost l-oħrajn mhux magħruf jekk ingħatax dan l-inkarigu b'direct order u lanqas kemm se jitħallas. Mindu baqa l-art fl-aħħar elezzjoni ġenerali, Zamet Lewis irritorna fil-Parlament permezz ta' by-election u nata diversi kontratti, b'mod speċjali mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fost dawn intażel biex jassisti f'riforma f'Identity Malta permezz ta' direct order bidħul ta' 100 euro kull sija għal total ta' 20 ta' eluf ta' euro. Inħattar ukoll bħala konsulent legali tal-Ministru Joe Mizzi bi ħlas li jlaħħaq l-4,300 euro, kif ukoll bħala konsulent tal-Awtorità tal-Artijiet li ma' xogħol mhux magħruf kemm qed jitħallas tiegħu. Jitħallas ukoll 90 euro fis-sija biex jamministra dħul mill-beħ tal-passaporti b'obbligu li jirċievi mill-inqas 45,000 euro fis-sena.